Wara l-attakki insensati tal-esponenti tal-Aqda Repubblika Robert Aquilina u Jason Azzopardi fuq il-Ministri Chris Fern, Glenn Bedingfield u Rozzien Kutajjar għax il-Prim Ministru Robert Abela ħatarhom ministri, l-attakki personali issuktaw. Issa kien imiss lil Edward De Bono, l-avukat ta' Elix Borg, li fuq il-Midja Nazzjonalista infex f'attakk surreali fuq il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Glenn Bedingfield. Filwaqt li bħal Robert Aquilina u Jason Azzopardi, l-avukat tal-establishment attakka l-għażla ta' Bedingfield bħala Ministru ġdid, żied jgħid li Bedingfield għandu intern ħażin. Jien qatt nista' ngħid li hija korretta l-għażla ta' Bedingfield bħala Ministru tal-Intern. Forsi tal-intern ħażin iva, imma tal-intern le. Issa ħareġ ċar kif l-estremisti nazzjonalisti damu kwieti għal 33 jum biss matul il-kampanja elettorali u wara telfa kbira ta' 22,000 fl-elezzjoni ġenerali reġu ħadu over fil-Partit Nazzjonalista. Fuq net, l-avukat Edward De Bono kien qed jikkampanja biex Elix Borg jibqa' kap nazzjonalista.